waħda mill-isbaħ esperjenzi ta' ħajjitna. Hekk inteskrivew l-esperjenza tagħhom barra minn xtutna żewġ DJs Maltin li vjaġġaw lejn il-gżira Kroata ta' Pag fejn ħadu sem f'żirċ Spring Break li sar bejn it-3 u s-6 ta' Ġunju. Avveniment meqjus bħala wieħed mill-aktar festivals popolari ta' Spring Break fl-Ewropa. Id-DJs Daniel Briffa ta' 24 sena magħruf aħjar bħala Debri u Isaac Koroma ta' 21 sena magħruf bħala Koroma ingħaqdu ma' DJs ta' fama mondjali bħal Fede Legrand, DJs from Mars, Mandy u VSV. Il-Maltin daqqew f'numru ta' postijiet differenti li kollha jinsabu f'dan iċ-ċentru popolari għad-divertiment fil-Kroazja. Interessanti il-fatt li Zirċ kien l-ewwel impenn ta' Isaac li lin minn xtutna fil-waqt li Daniel żied din l-esperjenza ma' oħra li kellu qabel il-pandemija tal-COVID-19 fil-World Club Dome f'Dusseldorf f'Jannar tal-2020. F'pajjiżna Debri u Koroma huma DJs residenti mal-kumpanija G7 Events li torganizza numru ta' parties madwar il-pajjiż u f'diversi stabilimenti popolari madwar Malta u Għawdex. Tajjeb wieħed isemmi li riċentament f'pajjiżna DJ Debri kiseb popolarità b'remix ta' serje popolari simpatiċi li biha f'tebta ftit jiem kiseb udjenza ta' madwar 94,000. Naf il-waqt li DJ Koroma għamel isem għal-ħin nifsu waqt l-avveniment Icon li huwa popolari ferm maż-żgħażagħ.